Mhux moħħ wieħed kien hemm wara r-rekit fil-korp tal-pulizija imma aktar. Dan hekk kif kull ma jmur qed jitfaċċaw aktar ismijiet u l-iskandlu qed ikompli jikber. Imma f'wiċċ dan kollu u f'opportunità oħra biex il-Ministru Michael Farrugia jgħid li se jerfa' b'xi mod ir-responsabilità mistennija minnu u baqa' ma refax din ir-responsabilità. Kif kienu qed jiġru ħadd m'għanduna bihom daw ġifieri inti Ministru responsabbli tal-Pulizija, kif m'għandu ngħid? Naħseb illi jekk issaqsi li l-President li jiġi elett illum tal-Partit Nazzjonalista. Ministru, minix qed insaqsik fuq il-President, hu paċenzja, ma di m'għandha xejn x'taqsam. Jien qed nistaqsik, inti kont il-Ministru responsabbli mill-Pulizija. Imma darb'oħra Michael Farrugia ma weġibx. Il-President lillum għażel. Ministru, hu paċenzja. Issa skont rapport li der fil-Malta Independent ħareġ li l-ewwel rapport dwar dan ir-rekit imur lura għal Ottubru tas-sena l-oħra, imma uffiċjali li kienu qed jinvestigaw dan ir-rapport saħansitra ġew ordnati biex dan il-fajl jinjorawh. Mistoqsi meta rċieva l-ewwel rapport, Michael Farrugia ma kienx kapaċi jagħti imqar ħjil ta' data. Inti ċrejta f'Ottubru jew f'Diċembru? Il-ġranet eżatti u għatt il-bieraħ ukoll il-ġranet eżatti li ma kontx naf. Fl-aħħar jiem wara li l-medja kixfet struttura sħiħa ta' abbuż, serq u teddid fil-korp, rajna l-arrest ta' 20 uffiċjali tal-korp minn gradi differenti, riżenji u sospensjonijiet. Minn barra s-Supretendent Walter Spiteri li jismu ħareġ fil-medja aktar kmieni din il-ġimgħa, 6 uffiċjali oħra li għalqu 25 sena servizz fil-korp irriżenjaw wara li ġew faċċjati bi provi li allegatament kienu qed jiffrodaw lil korp fi skema irregolari li ddur mal-extra duty li l-Pulizija ta' Traffiku kienu jagħmlu waqt skorta ta' trakkijiet, ġar ta' dajjes jew biex jikkontrollaw it-traffiku ribsiti ta' kostruzzjoni jew proġetti infrastrutturali. Skont storja li ħarġu TVM, wieħed mill-imħuħ wara din l-iskema kien is-surġent Norman Xwiereb li mhux esklus li fil-qorti jiġi mixli wkoll b'akkużi ta' ħasil ta' flus. Aparti hu kien hemm riżenji anke min-naħa tas-surġenti Joseph Buħaġar u Frankie Xiberras, il-Maġġur Dunstan Camilleri u l-Kuntistabbli Emmanuel Pisani. Imma minkejja dawn ir-riżenji u meta 20 ta' uffiċjali fil-korp tal-Pulizija jinsabu bil-moral imkisser, dak li kien responsabbli minn dan kollu, ċoe Michael Farrugia, minflok jerfa' responsabilità u minflok jiskuża ruħu mal-uffiċjali responsabbli fil-korp, jidħol jitħaq fil-karozza tiegħu u jaħrab lem.